Il-Frawli, speċjalment dak mill-imħawi tal-Imġar, kien il-protagonist ewlieni tal-attività li llum ittellet fil-bitħa tal-Palazz tal-President ta' San Anton, il-Festa tal-Frott. Let me take you down, 'cause I'm going to Strawberry Field. Fl-isfond ta' mużika Maltija taħt xemx tiżreġ fl-ambjent rilassanti tal-ġonna ta' San Anton, mijiet ta' Maltin attendew għal Festa Frott. Dan kollu seħħ koordinazzjoni bejn il-Kunsilli Lokali ta' Ħattart u ta' Ħalbalzan. L-Uffiċċju tal-President offra l-bitħa tal-Palazz biex bekk seta tkun organizzata din l-attività li l-profitt minna marru għal Community Chest Fund. F'din il-festa kien eżabit l-artiġanat Malti u għalbih kien hemm ħafna ħaxix u frott. Bil-Frawli mhux biss offrut frisk, iżda fraps, muffins, Swiss rolls u smoothies. Let me take you down, 'cause I'm going to Strawberry Field. Tkellimna ma' waħda mill-koordinaturi ta' Frott Artna li ġabu l-Frawli illi nbih din l-attività dwar il-prodott ta' din is-sena. Dis-sena damet ma bdiet il-furja tagħha ħabba t-temp għax kienet naqkesħa għax jitrid ix-xenx biex issajjar u hekk qed tifhem. Imma bħala toma dejjem qegħdin nġibu kwalità iktar aħjar. U n-nies x'jaħsbu? Tajjeb, issa provajtu għallu tal-Imġar, is-suppost tal-Imġar tajjeb ħafna. Serna nafu fuq il-television, kien hemm ħafna reklamar fuq il-television. Kontent li ġejna hawnhekk għax hawn ħafna frott, frisk, speċjalment bdew jirreklamaw il-Frawli, u ġejna biex nipprovaw nduqh nara.